Bidla fil-pieni għal dawk li jinqabdu jisirqu l-elettriku se twassal biex il-multi jiżdiedu minn 10% għal 200% tal-elettriku misruq. Apparti il-multa, irrid jitħallas ukoll l-elettriku kollu misruq. Sa dan it-tant tal min jinqabad jisraq l-elettriku għal iktar minn darbtejn, il-multa se togħla għal 400%. Jekk konsumaturi jieqpa jinqabad għal darba wara l-oħra, il-multi jitilgħu 200% kull darba li jkun insteraq l-elettriku. B'hekk, skont il-bidliet li se jsiru, jekk konsumatur jinqabad jisraq l-elettriku għal 3 darbiet, dan irid iħallas 600% tal-elettriku misruq. Bil-liġi ġdida l-Enel Malta ser iżomm id-dritt li tirrifjuta li terġa' tagħti s-servizz tal-elettriku lura qabel ma titħallas il-multa kollha. Intant dawk li rnexxilhom iħallsu l-konsum tal-elettriku misruq sa perjodi ta' inqas minn 3 xhur se jkunu qed jirċievu amnestija fuq l-interessi nitvarja skont kemm dan il-ħlas ikun malajr. Din il-liġi ser tkun qed tieħu post dik li kienet saret minn amministrazzjoni preċedenti fl-2006 li iżda madankollu ma kienx b'saħħitha biżżejjed biex tnaqqas l-abbużi. Dawn il-bidliet qegħdin isiru wara li fl-aħħar xhur l-Enel Malta kisret sistemi ta' serq. Permezz ta' dawn il-miżuri, l-Enel Malta mistennija ddaħħal madwar 10 miljun euro mill-elettriku misruq u l-multi.